Matul is-sena 2012 tresqu quddiem il-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità 122 ilment, 31 minnhom relatati ma' nuqqasijiet fil-qasam tal-aċċessibilità. L-ilmenti jvarjaw minn nuqqas ta' aċċessibilità f'residenzi privati, stabilimenti tad-divertiment u tal-ikel, għal ċentri tas-saħħa u trasport pubbliku. Għaliex huma realtajiet hemm ħafna anke restaurants lejn in-naħa ta' San Ġiljan u ta' Sliema wkoll fejn anke inti biex tidħol ġewwa l-bathroom, sempliċi tidħol ġewwa l-bathroom tal-restaurants bi bindojoq sempliċi rail fejn inti żomm meta tqum minn fuq wheelchair ma jeżistux lanqas, oġġetti żgħar imma mhux qegħdin hemmhekk. Noel Aquilina li huwa persuna b'diżabilità jgħid li din is-sitwazzjoni li tifrustrah għaliex qed tkun is-soċjetà stess li qed toħloq id-diżabilità. Xi iqabduk frustrazzjoni nimmaġina dawk frustrazzjoni qabduk dwejja li iġibuk disabled. Għaliex inti ma titwilidx jew ma tiġix disabled hija soċjetà li ġibek diżabbli, inti titwiled b'impairment. Impairment kulħadd għandu. Min jaf bih, min ma jafx bih, min jaċċettaħ, min ma jaċċettaħx, min konxju dwaru u min mhuwiex, imma kulħadd għandu impairment, imma hija soċjetà illi sempliċi bankina inżilt min-naħa tax-xelluk tat-triq sibt il-bankina, ġejt biex nitla fil-parti tal-lemin tat-triq u ma nsibx rampa biex nitla. Is-sistema ġdida ta' trasport pubbliku wkoll qed tkun ta' xkiel għal persuni b'diżabilità inkluż dawk b'nuqqas intellettwali. Marta Smoljet mill-Federazzjoni tal-Organizzazzjonijiet ta' Persuni b'Diżabilità tgħid li hemm saħansitra ċirkostanzi fejn persuni li qabel kienu jużaw dan is-servizz li llum m'għadhomx. Tkellmet dwar in-nuqqas ta' konsultazzjoni u kif bħala federazzjoni m'għandhomx lanqas rappreżentanza fil-Bord tal-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità. Kemm aħna laqdiet aħna involuti, maħna involuti qatt. Laf meta jkunu jsiru policies. Fil-fatt laqas minn dal-ħar 10 snin il-Federazzjoni laqas biss qiegħda fuq il-Bord tal-Kummissjoni. Jiġifieri jekk aħna laqdiet li immissu dirett il-membri tagħna qegħdin jgħixu il-ħajja fejn kuljum jaffaċċjaw nuqqas ta' aċċessibilità. Għaliex aħna maħniex inkunu involuti. Il-konsulent fil-qasam tal-persuni b'diżabilità Joe Gerarda jgħid li n-nuqqas ta' konsultazzjoni mal-persuni affettwati sfortunatament f'pajjiżna saret endemika. Dawn huma affarijiet li tinduna li xi ħadd ikun għamilhom mingħajr ma jkun ikkonsulta ma' min huwa mġarrab. U din hija endemika f'pajjiżna. Nagħmlu l-affarijiet biex ta' parsi għamilnihom u mbagħad meta niġu biex nużawhom insibu 1000 difett fihom. U sempliċement għax xi ħadd ma kkonsultax ma' min kellu jikkonsulta biex jagħtih il-pariri korretti u nagħmluha sewwa mal-ewwel darba li nagħmluha.